Meta ħlisna mill-larqa, sirna nafu li l-gżira kien jisima Malta. In-nies tagħhom ġibu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna wkoll u qabdulna l-ħuġġieġa għax kien bdiet niżla x-xita u kien il-bard. Twelit ġewwa Tarsu fiċ-Ċiliċċja, ludi mit-tribu ta' Benjamin, u dejjem imxejt mal-liġijiet imqazza ta' Mosè. Kelli forsi ftit iktar privileġġi minn lud oħra, minħabba li kelli wkoll iċ-ċittadinanza Rumana, ħaġa li jenitni ħafna aktar il-qudiem fil-ħajja tiegħi ta' Apostlu ta' Kristu. Minn meta kont għadni żgħir, tallimt taħt ir-Rabbi Gamajjel, Rabbi magħruf sew fi żmieni. U minħabba li xogħol missieri kien irendi l-flus, kont stajt immur nitgħallem taħt l-aqwa imalma. Ma kellix xingerger f'din il-ħajja, kont ngħix ħajja komda u qatt ma xellef tiddifri mal-liġi. Ludi mill-lut u Fariżew fejn tidħol l-osservanza tal-liġi, u din il-liġi kont nafa fuq Ponot Subajja. Għall-ħabta tas-sena 3790 tal-kalendarju Ludi, ġewwa l-belt ta' Ġerusalem u mal-Ludija kollha ġriet l-aħbar li ġie maqtul minn taħt idejn ir-Rumani bniedem magħruf. Ġie maqtul bis-sentenza tal-mewt tas-salib. Is-sabiħa hi l-inbib tiegħu ħarġu l-aħbar li dan l-imallem ta' Nazzaret għam il-mewt fit-tielet jum. Il-Lud bdew jeħduha għat-tabla ħabel kontra dawn id-dixxibli u lill-uħud minnhom qeddewhom bis-swat, imma dan kien ta' xejn. Dawn in-nies kellhom bħal qawwa speċjali ġewwa fihom. M'għaddix wisq żmien meta kellu jinqatel l-ewwel żagħżugħ minħabba t-tixrid tal-isem ta' Ġesù. Il-lut ma felħux iżjed x'in semgħu lil dan iż-żagħżugħ stiefnu jistqar li qed jara lil dan li mgħallem fuq in-naħa tal-lemin ta' Alla. Kax kruħ il-barra u berra ta' klieb bdew iħaġruh. Jien kont hemm nara lil dan stiefnu jaqa' mal-art bid-demmi ċarċar ma' wiċċu u ġismu mbiċċer, beda jitlob għal dawk li kienu qegħdin joqtluh. Bqajt ċas lejh inżomm l-imnatar tal-qattila tiegħu. Demmi beda jbaqbaq iktar issa biex anke jinnaqbad il-ġebel fidi u nalaq ħalq dan iż-żagħżugħ li bil-ġen ta' moħħu kien qiegħed jistqar li Ġesù kien l-iben ta' Alla. Minn dakinhar il-quddiem għamilt wiegħda miegħi n-nifsi li jiena wkoll naqbad lil dawn in-nies tal-imgħallem u neħles minnhom u mit-tagħlim qarrieqi li bdew ixerdu f'moħħ il-poplu. Tlabt il-permess tal-kapijiet u xjuħ biex jiena wkoll ngħin fit-tfittxija tan-nies ta' din is-setta. Bdejt naqbad lil dawk li qabdu triq tal-imgħallem, irġiel u nisa, u tfajthom f'qiegħ ta' ħabs f'riġlejn il-kunsill tax-xjuħ. Kull ma jmur bdejt niġi mfaħħar għax-xogħol li bdejt nagħmel. U fost il-poplu tal-imgħallem kont għalihom bniedem tal-waħx li jismi kien qabbadhom il-bard. Jum fost l-oħrajn tawni biex imur naqbad u nfittex lin-nies ta' Ġesù ġewwa l-belt ta' Damasku. Preparajt lil sħabi bi żwiemel, ħbula u warmi biex inkunu lesti għal din il-biċċa xogħol kbira li kellna. Fi triqitna il-belt ta' Damasku kienet tidher mill-bogħod, imma f'ħin minnhom bħal donnu dar it-temp. Għam ir-riħ u d-dera tal-belt intilfet fit-trab li għam qudiemna. Ma bdejt nara xejn u bżajt. Iż-żiemel li kont fuq u sfratta waqgħet mal-art u ma bdejt nara xejn ħlif daw li għammex fajn hija ġej minn fuq. Pruvajt nara x'kien qed jiġri, fejn marru sħabi, imma ma rajt xejn. Smajt li ħen ħlejju jistaqsini bismi. Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tipperseguitani? Jiena tħawwadt. Min seta' jkellimni minn sħabi u jgħidli dan il-kliem? Jien weġibt. Min int mulej? U qalli,
jien Ġesu ta' Nazzaret li jinti qiegħed tippersegwitah. Jiena qatt ma kont rajtu qabel lil dan Ġesu, u bħala kurzita staqsejtu x'kelli nagħmel, u għeġibni li kelli nidħol ġewwa Damasku, u hemm kellhom jgħidu li b'kollox. Id-dawl telaq, ir-riħ f'udnejja siket, imma kull ma rajt kien biż żlam. Kelli bħal bjada quddiem għajnejja, li biha ma bdejt nara xejn. Ħassejt li sħabi jgħinuni u jien ma nafx qed jiġri bidwejjaq kbar fuqi bkejt witt ta' dmuħ. Daħluni l-belt, qeduni f'dar u hemm għamilt 3 ijiem ma mmiss xejn bħalqi u ma nara xejn. Wara 3 ijiem naħseb fid-dlam u skiet, ġi bniedem ta' Alla, Ħananija, bniedem tal-imallem, għalli li l-Ispirtu Santu kien qallu biex jiġi u jagħtini d-dawl. Beda jaqa bħal qxur u rajt quddiemi lil Ħananija jitbissem u tani t-tislima tal-paċi bħal aħwa. Rid dak il-ħin nitammet, rid nibda ħajtim il-ġdid, u bħal nar magħluq ġewwa sidri lest li joħroġ, rid tinxandar l-ġubijiet li l-imallem Ġesu ta' Nazzaret kien għamel miegħi. Bdejt kull fejn inkun, kull pass li nagħmel, inxandar l-isem ta' Ġesu. Għallimt fis-sinagogi, fit-toroq u l-pjazzez, fid-djar tan-nies, fl-bliet u fl-irħula. Terraqt ma' bosta pajjiżi, rid tinwassal din l-aħbar ta' ferħ lill-popli l-oħra. Wara kollox, dan kien il-kmand tal-imallem, morru fid-dinja kollha u xandru l-bxara t-tajba lill-ħolqien kollu. Mort lejn il-Greċja, Korintu, Maċedonja, fl-Asja u Antiokja, Tessalonika, Kreta, Malta u Ruma. Rajt problemi minnaħa tan-nies u problemi wkoll minnaħa tat-tmexxija tal-popli. Kienu l-ewwel rawni naħqar lil dawn l-insara, u issa kienu qegħdin jarawni nxandar u mexxi l-kelma tagħhom u l-isem ta' Ġesu Kristu kull imkien u kull fejn inkun. Din l-imħabba li tefa' fija l-mulej ġaletni nxandar ismu kull imkien u nbagħti għalih saħan sitra tajt ħajti għal dan l-imallem. F'qieħ ta' ħabs sal-aħħar nifsijiet ta' ħajti ħeġġiġ lil sħabi u l-knejjes li żort permezz ta' 13 litra li jiena bagħt lil dawn l-insara. Kieku kelli ċans kont nibgħat ittra lilkom eżiż insara tal-Gżira ta' Malta. U kif għandi l-ħin issa, sejjer niktbilkom 4 kelmiet ta' kuraġġ u anke ta' twissija. Eżiż Maltin, li jtalla ħelsitni mill-larqa u ġabitni fostkom. Għadkom tiftakruh dak il-jum Aziz, meta kont fostkom marbut bil-ktajjen tal-jasar, ħabbartilkom il-Kristu, ħelsin sħiħu tas-sew. Kien permezz tiegħu li għaddejtu midlam għad-dawl. Kontu qalbkom maqtuha, imma Kristu reġa' saħħaħkom mill-ġdid. Iżda biżmien ħafna minnkom birdu fil-fidi, u oħrajn tbedu għal kollox mit-tagħlim ta' Kristu. Uliedi, jeħtieġ li tikkonvertu mill-ġdid. Jeħtieġ terġgħu idduru lejn Alla jekk tridu twarbu kull qtieħ ta' qalb minn ħajjitkom. Illum nitnikket nisma' l-ġrajja tagħkom. Għaliex ħafna qegħdin niġibu ruhom bħal pagani? Għaliex qed tagħmlu hekk? Għaliex twarbu t-tagħlim li jiena wassaltilkom fi xtut tagħkom? Qalu li fuqkom li fostkom hemm it-tilwim u l-firdiet, fostkom hemm il-partiti. Jaqgħu Kristu mifrut? Qisu lill-mħabba tagħkom ma tkunx wiġb ieħor, għalhekk tagħmlux il-ħażen imma żommu mat-tajjeb. Ftakru li m'hemmx aqwa mill-imħabba li ħabrilna Kristu Ġesu. Tridu terġgħu issibu l-ferħ, l-għaqda u d-bissima. Għejxu fuq il-kelma ta' Kristu. Fostkom qed jixteret tal-im qarriq. Qegħdin tawġu l-kliem li ġibna fostkom madwar 2000 sena ilu. Min qiegħed jagħmel dan marid bil-marda tat-tilwim. U l-klim ma jġibx ħlif ejra u ġliet, tkasbir u suspetti ħzina. Eżis Maltin, għalhekk qiegħed niktbilkom illum, ma niflaħx narakom aktar fħalq dawk li neħħulkom minn qalbkom lil Kristu. Titbedux minn Kristu u l-Knisja, ħudu sem u sem b'enerġija fl-Ewkaristija, li kel tagħna, li minnu nġibu l-qawwa tagħna. Aħdmu qiegħed fit sabiex fl-imkien tħarsu l-valur insara. U bekk tirbħu kull tfixkil li tiltaqgħu miegħu. Waslet is-sija li tqumu min-nas eżis Maltin. Jeħtieġ taħdmu sabiex ħajjitkom tibnuha fuq kliem il-mulej.
mhux biżejjed li tistqarruh bil-fom, jeħtieġ lieder fl-emil kuljum. Irrid inħossni gburi li għandi lilkom bħala wliedi, irrid insibkom dejjem lestit li tilqawni, u għalhekk intom, ħuti Maltin, li intom l-ozza tiegħi, ferħu kuruna tiegħi, żommu sħaħ fil-mulej, u l-grazzja ta' sidna tkun magħkom dejjem.